Sara ta' tajba minna un-niftitur ser tibda l-edizzjoni tal-lejla ta' Prime Time ta' jum San Valentino, l-lum jum San Valentino, ġvera l-mistidna tijaj il-lejla, Ronald Briffa u t-fajla tijaw Francesca Poledano. Ma' Ronald, ovvjament, kif nafuħ pala attur komiku, prezentatur, zgur li ma' jun-os li ser jinn-nisimaw xie praspura, jow xie rakkont partikolari li għaddu minnu fost l-oħrajn zgur ser jisemmu rakkont u esperienza li għaddu minna fi New York. Apparti minna kandi kurzi ta' kbira xnaf li Ron u t-fajla tijaw Francesca palissa għedin l-estud dar minn jinqala l-iktar biex iġib il-discounts, minn huwa l-iktar kapaċi biex jaħdem id-dar, dan kollu minn hawn ftit ieħor la jibda prime time. Pomek. Is-sera ta' tajba nilqakom għal Prime Time. Prime Time illum l-14 ta' frar, il-ġurnata magħrufa bħala l-ġurnata tal-maħbubin, u ġvera jum San Valentino, aħna ta' Prime Time jekk kontu magħna iktar kmin din il-ġimgħa għamilna ġimgħa sħiħa iddedikata għal din il-ġurnata. X'fil-fatt inna ġimgħa sħiħa kuljum nospita koppji differenti. Il-koppja tal-lejla, il-preżentatur u attur Ronald Briffa flimkien ma' tfajla tiegħu Francesca Poledano. Hello. Insellimlek. Insellimlek. Sara ta' tajba. Awguri. Kif hemm Franna, right? Grazzi għal tal-li ġejtu. Isma, nispera li ma ħassartilkom xi festi forsi kellkom xi pla romantika jew hekk. Infatti dis-sena naqbżu allura. Aħna qbżuha dis-sena. Isma, ma se nispiċċaw daqs iktar, taf id-disa sin kwart tkunu. Imma xorta d-dar sejrin, ġifieri sejrin imkien. Ma għalli x'għażlu, rajsim Isma, Fran, Ronald ġib xi bukket kbir fjuri. Mela, mela, mela. Van sieħ fjuri. Van sieħ ġab fjuri. Ron romantiku ħafna, speċjalment għal San Valentino. Kwestjoni speċjali ħafna. Għalfejn tidher mitluf, Ron? Għaxina ma nħobbux San Valentino. Immismani, taf tkun romantiku bil-mod tiegħek. Fejt imma eħeb il-mod tiegħi. Eżempju meta kont ġoppja ngħidha b'mod romantiku. Eh, laħidi. Spjegalhom nara, spjegalhom nara x'hemm. Għaliex, għaliex dana jiena kont għamil ftitċu lill-Lussemburgu u meta kont ġejlura qatt nipprova nasal fil-birthday tagħha. Imma biex waħsal dikinar, ġifiri, ma najdlek xamilt, wahda kbira. U għat mux saqax kien il-berej taħ, mux għat saħħa nasa, lissa ma mux bigdi vojta. U qabel bat il-tallinja għall-airport, mux tallinja għidu, lazama, il-coach għall-airport. Il-bas. Kont ma laj mort nishtri voucher ta' X amount, ma kien xoli. Ma tafx inti, mill-kappelli kelli sellim. Stajt sellim. U minn għant fejx rajtu? Najt, najt minn fejx rajtu. Mela, minn fejx rajtu. Minn għant lejċ endi. U fej kien għet s-sarf umma? Le, u le, u jena għatti podda mux marka madwar l-għattissa, t-mur ximkienu t-sarfu. U xrajt il gift voucher, u jena wasalt Malta wara ġurnata battikata. U mort inti għadan rigal biex najt għatti l-għandek xaħġa zaħira l-birdej. U kien weċ li ma kienx eċċitata. Ma rejċ emozzjoni. Ma ġbikx dal-voucher. Imma mbagħad biex tkompli tiġi ħażina. U mbagħad għedtlu għedtlu ma jimpurtax, għedtlu fadalli biex nsarf, għedtlu sta meta nsifru jew modu l-Italja. Għedtlu nsarf hemmhekk. Insomma, u naħseb għalija konna u għamil ċirja jiena b'dal-voucher imlejt. U mort mal-cash, għedtla I have this gift card. Għalt li, sorry, this is not valid in Italy, għalt li, it's only valid in Brussels, Luxembourg. U dik kienet imlit kaxxa. U x'għamilt imbagħad ħadd tal-Lussemburgu? Le, mbagħad dak il-ħin hirx tal-garant u għamatilha le li ħanħalla somlu kien. Ġbir weħelt rigal doppju. Ħarġet qalbi ma' dak li xrat. U mbagħad għamilna kuntatt ma' ħabibti għajli kien il-Lussemburgu għatlet online. Imma li waħsal. Isma, Fran, anke llum Ronald kienet jippjana li hemm lek sorpriża. Imma mbagħad ħassart lu naqra jiena x'ħanejda kara u xtaq li jiġi hawnhekk bil-kelb tiegħu. Sorpriża. Fil-fatt anke d-diska qalli li minn doqlok, ridu doqlok id-diska biex tidħlu. Mbagħad qed lu isbat lu aħjar lek għax naħseb Franċeska ma tkun waqfu għax ma tħux gost Franċeska li qogħdin bħol klib. Ispiċċa nitkellem waħdi. Ma tħux tkun komda u bil-kelb. Xejn, pereżempju jiena Ron għandu l-kelb tiegħu tad-dar. Meta nkun hemm jiena d-dar tagħhom, il-kelb jew fil-kġina jew fil-kamra nibża ħafna. Imma sarux x'ħad tagħmlu għal rotation flimkien, ma se tieħdu. Imma nipprova d-darrija bil-mod, ġifieri. Milux ressaqtu qriba. Milux, u milux jiena avviċinajtek biex inħajrek nixtru kelb ukoll. Għamilt il-kuraġġ ġifieri. U ħares darb tgħid il-mobile imma. Ma ridx jemmen. U din hija fobija tiegħek Fran?
Meta kont iżgħar kont niżlam il-vant tal-iskola u kien hemm kelb li baqgħet ġewwa jgħallu għal xi raġel li jgħu. Ma kontattiri, ma kontx. Fetta ħbibi. Kien kelb ver. Imisma, jien naħseb din qabilta li inti taqba' tipprova tisfurza biex toħdi l-kelb meta għandha fobja. Imma ma m'hemmx minn xi xtibża biex infehem li m'hemmx minn xi xtibża minn kien. Kelb tarhom vera. Imisma, però kieku jkella ġib ruqa' hamsters eżempju. Il-problema li nibżgħu wkoll minn Għal ma sax nagħmilha. Allura kif xtrajtilu dik il-kard bil-ġurdin? Ma ħsibtu ħajbża ħafna minnhom ma beżax. Le, ma daqax dak kien inċerta ġurdin ħelu. Għax kien qed ngħidu li Franċeska Alberdej li Ronald peress li Ronald jibża mill-ġrieden, xtratlu kard bil-ġurdin. Eh, ma kien ħelu. Biex tara romantiċiżmu tagħna, flok xi best boyfriend husband to be. Xtrajtlu kard bil-ġurdin għal happy birthday. Franġi, l-konċi mkien u bdow jitkelmu fuq Ronald, jo jisemmu l-Ronald, ovvjament ma jkunu xafu li jinti l-girlfriend tijaw. Eħe, ifimni, meta ġrat, kont per eżempju għant il-hairdresser, u jiva jibdow jisemmu għax der da kemmu gustus, kemmu għax. Pero għatma kelli situazzjoni fej smajt il-ċaħat li jajt kontri jow imaqdri jow whatever. Ma mintridu jajt kontra Ronald, mintridu jajt kontra Ronald. Isma għan ma għakax maħlinna l-fan, jgħat jgħamilna għahos, naqra Trump. Maħlinna, għandu bżon naqra zejt naħseb dak il-fan jena. Isma Ron, u meta jiġu, u xejġ bracket ikun n-nisa normalment? Over 40 jew tfal, ġeneralment. Għax għandna l-spektrum varjat ħafna. Ma għax raġuni vera, t-nappella n-nis over 40. U meta tiġi xi tfajl, eżempju, tkellmek tkun qegħdin barra, Ron, tkun tal-età tagħna. Franċeska, x'tagħmel? Ma naħsibx Ma tantx tgħid tipo tinix nifhem li mhux qed tieħu gost tal-lin, issa jista' jkun qed tagħmel. Ma saqsik tipo fejn tafa. Imma kif fil-mumenti li titlaq tiġi mill-ewwel tibini ħal speċi, ta' fejn tafa din. U dejjem tkun onest fejn tkun tafa? Skont. Imma fejn ikolli bżonn inkun onest inkun onest. San Valentino win illum, prova toħolqonniex għall-kummenti. Ġast qed nistaqsi. Ġisabra min 10 nkun onest. Isma' żball kbir għamil, suppost kelli nirreġistrakom jien qabel ma nibdew għax inkella. Ma toħorġux minn hawnhekk, isma' nirreġistrakom malajr mela Ronald Briffa, Franċeska Polidano, isma' data tal-anniversarju. Issa so. Dik għandna kwistjoni li ma nixtieqx nidħlu fiha għax ma nafux. Għaliex? M'għandniex anniversarju. Ma nafux! Ma jistix. Ġifier m'għadkomx anniversarju. Ma nafx ġurnata li naħsbu li dakinhar bdiet ir-relazzjoni tagħna. Imma Fran, ġifier ma tiftakarx l-ewwel date li kellek mara. Leħe, niftakar, mux dejt imma kienet, ma kienet ġdejt, kienet il-tqajna, sempliċiment il-tqajna, random. Ejja, ma t-laffariet evolvew. Imma per eżempju, ma nix data fejn. Ui, jissa tamlu data ta' t-teċu. Imma ma nix, jissa ma nix ġurnata li nizzana dil ġurnata ta' għana. U data ta' t-teċu għatkom ma miltuix. Le, ma miltuix. Iġveri Rona du ma proponix. Le. Ħaj proponix, ħaj għamel, Fran. Fimni, l-emmek mixin, ma s-sanaraw. Isba, biex nkun onest miegħek dik is-sorpriża tal-ewwel tal-kelb, rrid jagħmilha proponiment kien se jproponi llum. Le xi ħaġa li vera ma naċċettax. Kien se jġib il-kelb biċ-ċurkett. Tlu isma' xi Franċeska mhux se taċċetta. Le kien jilgħab, kien kienet jilgħabha dik, le naħseb li kont ngħidlu no jew nitlaq niġri. U xi ħaġa li vera ma nixtieqx li l-proponiment ma jkunx xi ħaġa pubbliku. Isma' knowing Ron ma ħsibx li se jkun. Le, eżatt. Veru, ta'. Mhux se jkun pubbliku. Għax jiena nħobb inżomm dal-affarijiet privati. Mhux hekk u hekk għandu jkun. Isma' għandi diska għalikom, anzi għandi filmat vera ħelu għalikom u għidu li naqgħu fi fakkarkom. Ħa nara flimkien dal-waqt jitlaq. Dejti si maktajt xi ħaġa New York u qed tilgħa xaklu inti. U issed niftakar għax rajt dawk it-toroq. Xifi xi fakruk? Ġraw li żewġ le New York. Żgur hemm oħra. Waħda nisita, dik ma rikkontilli. Imma waħda partikolari illi flashjajt. Tant fit-tojlit u flashjajt. U qed nara lill-matila u bħal speċi ma ridx nemmen nibaqatilha. U baqati la veru, u far. Kenna l-kamra tal-banju far. U ma tarx li l-mabis, il-problema. U dak il-ħin ma konċ nafse. Ma provajġi solvija bidej, Kron. Le, provajti n-solvija. U da zgur li provajġi solvija,
tazza li kien hemm fuq is-sink u beda jemmen baqa' jipprova jemmen u jittama li jista' jsolvija u ron huwa persuna tek li l-impossibbli jipprova jġibu possibbli. U hija xi ħaġa li jiena ma nistax nifhem. Imma issa jiena nkunu ċari. Jbattal tazza tazza u jitfaħa fil-banju. Sakemm f'mument minnhom jien qed l-aklu ron ma jistax kun tibqa' serek, qed ħanċempel il-housekeeping. Miskin u ġejda l-proxmu li provajta minnu l-ħajja faċli bit-tazza jiena. Immaġina inti. Tisteden il-ċajtajt il-ċaħtiġi fil-kamra u jkollok dizastru. U t-tini wahda x'kienet t-tini avventura? Ma ġraċ hemm dik. Mela New fej ġraċ, liema waħda. Leħbat ħafta raqsek. Xibat leħsibt kon setajlu l-maċkel, konna krejna karozza. Ima ma konnix New York, konna manax fi, Los Angeles. U jena ħreċ mil-petrol station u nisma boom! U skoprejt il-linżint minn fuq il-bankina, mux minn rampa. Imma dakin jibżajt, għax il-karozza ma konx naf kem tiswa. Imma għal. U kien ikollok tibda taħdem hemm. U għal iħsgu. U niżel literalment niżel mill-karozza. Simma nifix fil-karozza. L-wara tal-karozza du f'postu. Isma l-avventuri taħkom meta tkunu msifrin, naħseb jinħakkom tikbaw fuq tibda. Issa tniġi nsel, naħseb għanna nibdew nikbuhom. Tistgħu tagħmlu ktieb. Isma' ħammorru għal fażejra ta' reklami, kif niġu lura għandna logħba ħelwa, ħanagħmluha b'mod amikej li tajjeb, iġifieri ma nixtieqx li titilqu minn hawnhekk f'jum San Valentino forsi naf b'naqra bil-geddum għax ħan iskopru jekk hux intom jew mhux intom. Tajjeb, ħammorru għal waqf tar-reklami kif niġu lura nibdew il-logħba jien jew mhux jien. Nilqakom lura hawnhekk għal prime time l-edizzjoni tal-lum ta' jum San Valentino qiegħed nospita hawnhekk lill-attur u preżentatur Ronald Briffa flimkien mal-girlfriend tiegħu Franceska li qed niskopru wkoll li Franceska għandha ħafna talent quddiem il-kamra x'taħseb Ron kif qatt ma. Ma dib kombinazzjoni, skoprejna li dal-aħħar. Imma l-iktar ħaġa li ċċassatni dal-aħħar hija tid-dar u qalt li qed titħajjar li qed mur tkanta. Vero, vero, għati. Ma għatant, fuq xirija li tiju. Issa nsib tiġ ċella għu. Għajru xowin, għalli. Vero, vero, titmur tkanta. Jien jek kolli bżon xie kantanta, fil-kas bil-program. Bil-irħis, għax ma taf xej. Imma bl-esperienza forsi tiġi. Esperienza twila, naħseb irrit. Qabel ma naddu għallu batana jien jom muxin nfakkar li l-kom telespettaturi li jekkatkom kem talqu. It-18 il-sena u għatkom kem tiksbu licenzja ta' sowqan, inħeġġiġkom sabiex tibatu li ritrattakom iżommu ċertifikat ta' licenzja ta' sowqan permezz ta' Facebook, il-profil tiegħi jew imbonniċi, u meta tagħmlu hekk tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu prodotti Armorol, prodotti sabiex jieħdu sib il-kura tal-karozza tagħkom bit-tama li nibtu fikom il-ħeġġa sabiex il-karozza ġdida tagħkom dejjem tkun mill-iktar nadifa u mill-isbaħ tiegħek Ron kif tkun. So and so. Ġifieri kieku għadek kemm tal-laq 18 inġalek tibatuli r-ritratt. Eh, le, ġifieri jekk ħatiftħu għal iktar nies, napplikali. Tapplika. Isma, wasal il-ħin issa sabiex nilagħbu jien jew mhux jien. Franceska u Ron wasal il-ħin issa li impoġġulkom erba domandi u intom se twieġbu billi turu bis-sinjali, insomma turu bil-kitba li għandkom f'idejkom jekk hux intom jew mhux intom. L-ewwel domanda, min ġieli waqaf bil-karozza bla petrol? Ġieli waqaf bil-karozza bla petrol, Ron? Ewwa jiġi li ġrat li hu. U tkun mija u Fran int. Le, ħafna midraq mela, Ron waqfitlu l-karozza mingħajr petrol, isek qed tgħid Ron mar jiekol u mar jixri takeaway. Hija komuni ħafna mill-ħajja tiegħu. Però dal-aħħar, to be fair, naqas ħafna minn dawn l-każjoni. Darba minnhom eħe naħseb kien hemm jiena hu. Kienet miegħi u nixtieq tfakkarni kif irreaġixxejt. Le, penikjat, ħaspeċi tarid ningħidlek inti ngħidlek. Ma tgħidx tort imma. Naħseb konna ħankunu x'imkien tartu aktar. Abżet. Ronald u Franceska, min jinqalla l-iktar fil-kċina? Ara, dnej l-intu. Għalli, xron ta' tija l-kejkijiet, ekku għal-figolli, xiex? Jek kondi ċi gallettina, namillek figolla. Għaxek jidu jiso. Ġokir għaq. Jidġan il-għaq ġili, imma li t-insib metodu ta' kif n-kabbarom fi. Ma importax, bl-esperienza. Għax niprofa. Prova ma. Organizzati ma fil-kċina fl-amma ta' jibda jsajjar?
Insomma, Leo. Lei, ħalli naqraf, per eżempju, jina ma jimman kuġni fil-ħar nara jisajjar, għax nibda nara l-ewwel tefa, per eżempju, iż-żejt. Umbagħad tefa' il-bacon jekk qed jagħmel plattaġin, umbagħad il-basla ma tiġix wara ż-żejt, tiġi wara l-bacon. Ma din il-problema li qed nipprova nsolvi. Nisman, issa jkolli jdik ukoll bl-esperjenza. Tmur tajjeb, ġifieri jekk il-bambin irid issa la tkunu tgħixu fl-istess dar, ħallihi imitti dejħu ġvera. Le, jina ħanaħdem fuq, qed naħdem fuq. Jalla, jinnu pjaċir niżiblik għall-est. Min ikollu l-kaxxun tal-organizzati? Min ikollu l-kaxxun tal-kalzetti l-aktar organizzati? Jiena, żgur. Issa ma konċ nagħmlu li organizzati. Insomma, ta', għax tal-kalzetti? Le, l-abbiljamenti ta' taħt, mhuma organizzati xejn. Veru, l-ewwel darba li rajta bqajt ċassat. U mulle! Veru, ma inti toqgħod tittawlilha fil-gwaddarba. Darba f'kombinazzjoni. Kombinazzjoni. Semmejt l-iktar affarijiet li ma jistgħux ikunu organizzati. Għax anke x-xejp tagħhom. Il-kalzetti veru naqra skont. Fil-ħajja normali Ronald organizzat? Le, mhux organizzat ħafna, organizzata jiena. U torganizzak Franceska Ron? Jekk hemm xi kretu li nista' kredit li nista' ntik naħseb illi li organizzat niftit. Ftit. Għax il-biċċa x'organizzat tibsa lek ftit. Mhix hekk. Min jirrabja l-iktar waqt argument? Jiena. Mela Ronni jaf jirrabja, Fran. Ej, da żgur. Dik hija mistoqsija li saqsuni ħafna nies. Nisbel, nisbel. Min jaf kemm idaħek, min dejjem jitħaq lhom ismawni, lhom iva vera u iża very happy. Imma jaff jirrabja, u meta jirrabja jkun persuna tal-punt ħafna. Uġieli bikkik, Fran, hekk tant jirrabjak li. Imma mhux bir-rabja tiegħu, iktar jekk ikun hemm xi forma ta' emozzjoni iktar jiena raxxa ktaf kif. U rron ġieli rajtu jibki. Ija. Ġieli rajtu jibki. Ma rajtu jibki jiena. Veru? Inni ma rajtni nibki jiena, veru? Wasal tal-bikki. L-aħħar mistoqsija minnu l-iktar kapaċi biex iġib discount. Le, mhux jiena naħseb. Mhux int. Iġifieri il-biċċa xogħol tad-dar eżempju stim fidejk Ronald jew fidej Franceska. Mhux jiena żgur. Fidej Franceska. Imma ħanajl għax awtomatikament tieħu naħseb li jiena born leader. U allura born leader. Born leader. Kollox. Bil-Malti għandna ċajta bejnietna li ġieli nitolbu flimkien u jiena ngħidilha inti the spokesperson ta' għalmu lej. Ma tista' titla' bi f'ismek. Tipo ħad speċina b'anti sejta xejn. Misma' Fran issa forsi f'idejha forsi biex ipoġġel madum eżempju biex jaddiddawlu lil-mawħ. Kollox u mela, id-dar u qed jagħmilha tibjiet. Kollox f'idejh. Ġobni l-istili, jo, naħob naħze l-istili. Jina l-persuna li n-organizza l-affarijiet, imma il-minira tal-idejat u għaron, għajmin ċertu affarijiet, jina għandi idejat ħafna, ma Ron iktar hi. Għax huwa kreattiv. Kreattiv ħafna. Franceska u Ron, grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla. Din kienet l-ewwel attività uffiċjali ta' Jum San Valentino għalina. Għat, l-ewwel u l-aħħar imma jew tagħkom kuraġġ tagħmlu. Forsi nagħmlu kuraġġ wara llum. Oh, mela. Isma' grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi, għandi ftit rigali żgħar għalikom sabiex nuri l-apprezzament xejn kbir ta' affarijiet żgħar hekk imma tokenek, memento kif jgħidu. Naf il-ġurnata tagħkom impenjattiva, mensu għalhekk grazzi għal berok għalikom għandna numru ta' vitamini sabiex dejjem taffrontaw il-ġurnata hekk bl-iktar mod enerġi. U bl-ikbar konċentrazzjoni. Ron, naf li għaddej bil-fitness reġim tiegħek vera tajjeb u għalhekk għalik għandna Hercules High Protein Greek Yogurt, kif ukoll għalikom għandna trattamenti kiwi, ħadd morru kiwi spa, tirrilassaw hemmhekk, ovvjament gawdu naqra ħin flimkien, tagħmlu xi back massage tajjeb, xi scalp massage, tista' tażel li tagħmel waxing Ron, ġifri jażel inti f'idejk. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata tajba. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi